B'reazzjoni l-investigazzjonijiet tal-Pulizija Taljana brabta mal-grupp mafjuż ta' Kalabria 'Ndrangheta u l-allegat involviment ta' kumpaniji ta' remote gaming fosthom Maltin. Gaming Malta faħret l-azzjonijiet immedjati ta' infurzar li ħadet l-awtorità Maltija dwar il-logħob. F'kummenti lil One News, iċ-chairman tal-istess fondazzjoni Christian Sammut iddeskriva l-iżviluppi tal-aħħar ġimgħa bħala inkwetanti. Madankollu fisser kif l-aġir spediti tal-Awtorità Maltija dwar il-logħob intlaqa b'mod pożittiv mill-industrija kollha. Aħna ħassejna illi l-azzjoni li ħadet l-awtorità biex mill-ewwel tissuspendi l-liċenzji ta' dawn l-operaturi kienet waħda tajba ħafna. Waħda tajba li anka operaturi oħrajn f'da settur laqgħuha tajjeb ħafna. Sammut jappella l-aktar kooperazzjoni bejn l-operaturi kollha biex ir-reputazzjoni ta' Malta bħala waħda mill-akbar u l-aqwa ġurisdizzjonijiet fis-settur tal-iGaming tkun imħarsa. Huwa importanti għalina bħala Gaming Malta Foundation illi s-settur kollu, stakeholders kollha jaħdmu jitfit mhux biss biex inkabru das-suq li għandna u biex inkomplu nsaħħu das-suq fuq ix-xogħol li sar f'dawn l-aħħar snin, imma wkoll naħdmu flimkien biex fejn jkun hemm xi aġir suspettuż naħdmu mal-awtoritajiet biex isiru l-investigazzjonijiet meħtieġa biex dan xi aġir suspettuż jiġi mwaqqaf. Gaming Malta twaqfet din is-sena biex tippromovi l-industrija f'pajjiżna bħala ċentru ta' eċċellenza u tinkludi rappreżentanza tal-Awtorità Regolatorja, tal-Gvern Ċentrali, tal-Kunsill Malti għar-Remote Gaming, tal-Kamra tal-Kummerċ, tal-Kamra tal-Avukati u tal-Istitut tal-Accountants.